Azzjoni f'Waqta mill-Pulizija kmieni 2 filgħodu waslet biex 3 irġiel inqabdu jwettqu fil-fatt attentat ta' Serqa f'dar illi tinsab fi triq Żejni fis-Swieqi. Il-każ seħħa l-ħabta ta' 3:15 ta' dalgħodu meta l-Pulizija li kienu xogħol fl-Għassa ta' San Ġiljan waslitilhom telefonata mingħand il-vittma illi semmet xi ħsejjes suspettużi ġejjin minn barra. Meta ttawlet mit-tieqa nnutat wieħed mit-3 irġiel jitlilha f'dara. Hija qalet ukoll il-Pulizija li quddiem ir-residenza kien hemm karozza sospettuża startjata u fiha kien hemm xi persuni oħra. 4 pulizija tad-distrett waslu f'kemm trott salib fuq il-post fejn sabu l-karozza mixewla u fiha kien hemm 2 tirġiel. Il-Pulizija daru mal-karozza u ordnaw lil dawk fiha biex jiftħuha u joħorġu minnha. Minflok ix-xufier saq lura biex jaħarbu u bil-konsegwenza li ħabat f'karozza ipparkjata. Il-Pulizija bdew jippruvaw iwaqfu l-karozza u jiftħu l-bieba bil-konsegwenza li s-surġent tal-Pulizija weġġa' ħafif. Il-Pulizija rnexxiela tarresta l-2 persuni li kienu fil-karozza u fl-istess ħin ġiet arrestata t-tielet persuna hekk kif ħarġet mir-residenza. L-irġiel li qed jinżammu arrestati għal aktar stħarriġ mistennija jitresqu l-qorti t-tlieta u jiġu mixlija b'attentat ta' Serq li saqu b'manjera perikoluża u li ma bdewx l-ordnijiet tal-Pulizija. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija qed jitmexxew mill-Ispetturi Joseph Sherry u Leroy Balzan Engerer. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.